Laqda volontarja Embrace Diversity fetħet dan ġdida f'Baħar iċ-Ċaq għal tfal b'diżabilità b'investiment ta' 200,000 euro. L-organizzazzjoni qed titmexxa minn ġenituri ta' tfal b'diżabilità u se toffri diversi servizzi lil madwar 30 familja. Il-President tal-Għaqda Claudette Kurmi qalet illi lan huwa li jkomplu jingħataw servizzi ta' għajnuna lil familji ta' tfal b'diżabilità. Nixtiequ li nibqgħu għaddejjin bil-ħidma tagħna, qegħdin ngħinu bħalissa madwar 30 familja, għamilna investiment ta' madwar 200,000 hawnhekk u nixtiequ li nibqgħu għaddejjin b'dan is-servizz biex inkomplu nkunu ta' għajnuna għal dawn it-tfal biex jkomplu jintegraw fil-komunità. Il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli notat kif dan it-tip ta' investiment fis-settur tal-persuni b'diżabilità mill-privat juri impenn kollettiv għal żieda fl-għarfien u s-servizzi offruti. Dan huwa investiment li qed isir mis-settur privat fejn qed naraw li NGO partikolari qiegħda tinvesti aktar minn 200,000 euro tul il-pandemija. Issa din id-dar li nfetħet f'Lulju li għadda qed tilqa' numru ta' tfal b'diżabilità hawnhekk.